il-moment tant mistenni il-finali bejn Santa Lucia Christian Spiteri kontra Slima Wanderers Luke Bartolo daqsxejn ta' statistika kif dejjem nagħtu qabel kull partita ngħaddu għal Christian Spiteri 31 partita 28 rebħa l-ebda telfa 113 il gow 3.65 l-medja ta' gowls kull partita. Luke Bartolo 46 partita 24 rebħa 18 il telfa 118 il gowl medja ta' 2.57 gowls kull partita. Ekk issa qegħdin fil-moment li ilna nistennew tul dan il-kampjonat kollu il-finali bejn Santa Lucia kontra Slima Wanderers. Jiġifieri hawnhekk qegħdin naraw bħalissa il-plejer Christian Spiteri li jirrappreżenta l-Santa Lucia ovvjament tensjoni massima għalkemm hemm jippassiġġa hemm il-pressure. Hemm il-pressure. Infakru wkoll li din hemm żewġ legs. Palma rajna ġifiri f'kull konfront sissa, ġifiri però rajna u koll infakru il-famuza partita li rajna l-lum fejn l-ewwel leg kien determinanti għal-rebħ ta' pratikament il-konfront. Ecco. Il-famuż giveaway dan stejn ikolli nebqa' ngħidu lek di. Nfakkar ukoll li apparti dik il-logħba. Din l-logħba sinifikanti għal raġuni oħra, di jaffisser. Il-tini sena minar telfa għal-Christian. Għal-Christian, eżatt. Għadu sissa, f-sentej, ma t-lifx partita. Unbeaten. Le, fil-fat, tini, ovvjament, xaħġa, mnalla kerta t-iġbet l-attenzjoni jinti fuqa, hija xaħġa li għal-Christian, miex xaħġa taċċajn, iġuri, għawek, ok, fakru, li għet naraw il-krema tal-krema kifet tal-players tal-FIFA ta' Malta. Għawek għat naraw issa l-Luke għawek li sab postu fuq il-sġġu tiegħu mela issa minnaw nistgħu ngħidu u ftit sekondi oħra probabbli ħatibda din il-partita. Avventura li għexniha din is-sena kompletament mill-bidu sal-aħħar. Kull bidu għandu tmiem u rridu naraw kif dejna ngħidu min ser ikun ir-rebbieħ tal-finali. Ta' kampjonat BOV i Premier League il-finali li sorpriza li qed naraw il-Luke Bartolo semmejna ħafna Christian. Sorpriza u le. Sorpriza naħseb tara kieku qed nitkellmu fil-bidu tal-istaġun. Ma naħsibx kont nitfgħu ma' top 4 lill-Luke. Ekku. Bbażat fuq il-performances tiegħu last year. Però kif lab dis-sena ħaqqu li qiegħed hemmhekk bil-qiegħda. U għet jirab kontra Christian. Christian nfakru maħniċ faċli u kolla li jħtab biex jgħaddiħi għal-finali. Kellek kif semmejt inti dik il-logħba ma' Dunstan li kienet kollox dak il-gow fl-ewwel leg fl-aħħar minuti. Farka ta' sekonda tista' tgħid. Mbagħad kellek il-logħba ta' qabilha li lab kontra ovvjament Sean Dimek li wkoll ta' logħba tajba. It wasn't an easy. It wasn't an easy part. Lele, għasċe, ġivri, aħna ovvjament għawek, nfakru li Christian huwa player tajjeb ferm, mhux tabxej ġivri jietaw fil-finali, kellu jilab kontra avversarji ta' livell tajjeb ħafna, pero jiena rrimarkajt fuq Luke Bartolo minħabba l-fat li kifett inti wkoll li qbilt miegħi li wara kollox rajna improvement minnaħa ta' dan il-player. Jiġifieri, għalkemm jiena stess. Ħafna u kieku ovvjament insemmu xi ħaġa li qed nistennew bħalissa l-People's Choice Award. Pepsi People's Choice Award. Eżatt, jiena għalija personali dik Kurtz Pepsi People's Choice Award, jiena għalija intija lil-Luke din is-sena. Għaliex ħankun onest bej Luke u Dunstan, biex Dunstan jiġobni l-lob tiegħu però Luke wera li kapaċi jasal u jataw fil-finali l-lum. Nara ovvjament, xista jgħamil issa. Fil-fatt, irridu nfakru kol, sakemm, ovvjament il-partita d-dejja, nfakkarkom edin taraw l-ewwel leg tal-finali tal-kampjonat BOV i Premier League tas-sena 2021, il-konfront għawek naraw l-ewwel xut għal-tim ta' Slima li l-gowler kollu jitfa
barra u naraw il-corner għal-Slima, kontet nejt il-konfront bej Slima Wanderers u Santa Lucia, il-lowel leg tal-finali tal-kampjonat BOV i-Premier League tal-sena 2021, u konna din nejdu koll fuq il-Pepsi People's Choice Award, kważi kważi tank twister di biex tgħidha Pepsi People's Choice Award, jihellek xifti tirsinek, pero nfridu nfakru wkoll Kurt kif għedna wkoll illum, pero forsi hemm min qed jarana li ma kienx qed jarana aktar kmin illum, li kull player minn daw is-16 player jista' jirbaħ dan it-titlu. Kull ma tkun tagħmlu huwa titħlu fuq il-website tagħna tivvutaw għal player favorit tagħkom player li jirbaħ is-somma sabiħa ta' tejda intikert, somma sabiħa ta' 500 euro. Tejdu li għalina li għetin segwukom ma' mxej, izgur li jem, segwuna fuq il-medzi soċjali, kommentaw, xerjaw fuq Facebook u Instagram u titlu fil-ċans intom ukoll li tirbħu rigali sbieħ motija gentilment mill-sponsors li għawek tajjeb li ringrazzjaw l-sponsors ta' dan il-kampjonat, l-sponsors li minnajr l-sponsors kultant, mux kultant, kważi dejjem, ma tkunx tista' tella avvenimenti bħal daw. Azzjoni oħra hawnhekk, naraw jkunx il-gow? Le. Fiċin hemm ekluk li jiġi fil-gow tal-vantaġġ ċip li kemm ħarira fuq il-lasta. L-iskor jibqa' daħta xejn b'xejn bej Santa Lucia. Hawnhekk irridu ngħidu li ħani għafax, xin konzenejt li rajna bidu tajjeb ferm minnaħa ta' Luk, pero mbagħad rajt li dil-azzjoni ta' attakk minnaħa ta' Christian kienet qed tidher perikoluża, pero issa nista' nkompli nitkellem u ngħid li Luk beda tajjeb ħafna. Luk beda tajjeb ħafna, rajna fil-fatt żewġ azzjonijiet u qed naraw azzjoni oħra hawnhekk ta' attakk fejn jidħol però ma jgħaddix il-ballun żewġ possess hemmhekk però. Hemmhekk jilab dak il-ballun li forsi kien ma nafx kemm kieku f'partita ta' vera r-referi kien xi ħalli l-azzjoni għaddejja kif il-plejer donnu tal-ballun lura lil goalkeeper hemmhekk. Per il-kont qed ngħid Luk Bartolo bidu tajjeb f'din l-ewwel leg hekk kif issa għaddew l-isbaħ 33 minuta ġifieri baqa' biss 12 il-minuta biex tintemm l-ewwel taqsima tal-ewwel leg, azzjoni tajba hawnhekk għal Santa Lucia, però jitlef il-ballun fl-aħħar ftit Christian hemmhekk, ħa naraw jekk hux se kontent kontrattakk minnaħa ta' Slima Mbappé lejn Ronaldo, Ronaldo jħabbad jerġa' ma' Ronaldo, però ma jgħaddix għal darb'oħra jsib il-ħajt kif ngħidlu jien il-Maldini dik il-blata fid-difiża kull min jilab lil dan il-plejer. Fid-difiża għandu hemmhekk ħajt li iwaqqaf pratikament numru ta' azzjonijiet perikolużi. Ikolli ngħid li bħala Luk qiegħed vera jiddefendi tajjeb u l-kontrattak qed jużah kif għandu jużah. Improvja ħafna fiha, rajnija f'ħafna logħbiet u qisu ħajerġa' jkun il-każ din il-logħba għaliex qed jagħmel kollox bħalissa. Touchwood, ma nafx wood il-mejda, però Touchwood li ma nistux. Naħseb tajb li noqogħdu attenti il-famuża commentator skers li però ikolli naqbel miegħek, jiġri jidher almenu f'din il-fażi tal-bidu tal-partita li kieku kellna jiżna naraw statistika ta' min qiegħed forsi jilab aħjar jekk nistgħu ngħidu hekk. Hemm iktar ftit iktar forsi l-miżin jaqleb lej Luk li qiegħed juri prestazzjoni. Anka jekk biss issa li wasalna half time, ana ekku half time, jekk tħares lej il-kamras tal-plejers. Tara Luk surprisingly ħanejdak iktar kan. Le, jidher eżatt, hawnhekk naqbel miegħek 100%. Christian żgur li huwa min daw iż-żewġ players, żgur li Christian huwa l-plejer li qed jħoss l-akbar piece f'dan il-konfront. Issa mhux soltu tagħna li x'aħna fil-bidu konna nagħmluha ċara li Christian ikun dejjem kalm, m'għandux xara, anke jekk tara l-lob li kkommentajt fuqhom fil-bidu. Dak kien kliemna kemm hu kalm. Vera. Ma jrikx, però l-lum illum, il-knockout stage affettwatu sew. Fil-finali. Kif qed inti wkoll
inti semmejt li Christian qed iħoss il-piece li hu bħala rebbieħ tas-sena l-oħra u issa li wasal ukoll reġa' għall-finali jista' jkun li qed iħoss il-piece li qisu jrid jirbaħ jerġa' ukoll din il-finali. Ġifieri dik taħdem xi daqsxejn kontri minnha l-oħra Luke forsi iktar mhux jidher jekk inħarsu lejn il-kamera su anke minn hawn jekk intuhom titwila jidher iktar kalm iffukat. Mhux ħanejt li forsi Luke m'għandux jitlef għax la wasal saw irid jirbaħ. Ġifieri. Ekku qed nitkellmu somma ta' flus importanti fin-nofs għal min jiġi l-ewwel post, però nixtieq nfakkar ukoll li issa qed ngħidli huma Sliema u Santa Lucia, jiġifieri Christian u Luke Bartolo, it-tnejn li huma qegħdin fil-playing phase tal-EA Global Series. Jiġifieri daw ġiex players ħarrappreżentaw il-Malta fil-Global Series. Kemm rajna x-xutta hekk u donnu qed jirrabja mhux ħażin Luke li forsi xtaq li dak ix-xutt ħareġ aħjar, però naħseb ta' xi ftit saħħa żejda bil-buttun hemmhekk dak ix-xutt. Naraw jekkux Christian hemmhekk jidher li fil-fatt żgur li min qed jarana midħla tal-logħba, però meta taraw dak is-salib, tajjeb li nispjegaw li jfisser li l-plejer jaf ikun għandu xi injury, però kif qed taraw issa wkoll din l-injury m'għadix għaddielu. U mhux ix-xita li tgħid forsi x-xita kien naqram birek. Tajba tajba. Hemmhekk rajna lil Christian li beda forsi jissikka xi ftit u allura Luke issa minn naħa tiegħu qed ikompli iżomm il-possess tal-ballun. Ovvjament il-ħin għaddej fakkarkom din hija l-ewwel leg. Jiġifieri wara din il-partita jkun hemm it-tieni leg li mbagħad iva irid ikun hemm bil-fors rebbieħ u tellif. Ir-rebbieħ ovvjament jieħu l-ewwel post dan il-kampjonat u t-tellif jieħu it-tieni post. Fakrukom ukoll li l-partita li rajna wkoll għat-tielet u rebba post, ma fakru li r-rebbieħ kien Sean Gallia ta' Hamrun li allura kiseb it-tielet post dan il-kampjonat nista' ngħidu prestigjuż BOVE Premier League u fir-rebba post kien il-plejer li wkoll huwa plejer li jilab il-futbol fil-ħajja ta' veru, jiġifieri qed nirreferi hawnhekk għal Dustin Vella. Kompli jdur il-ballon din id-darba il-ballon kum f'saqajn Santa Lucia. Ma nistawx ngħidu għal laborja l-logħba ta' xejn b'xejn. Ma nistawx ngħidu li ma kienx hemm attakki fil-logħba. Nerek, kien hemm attakki, però nerġa' ngħid jiena. Ma tistax tgħid li mhux jibżgħu jixxutjaw għax jixxutjaw. Li kieku nerġa' ngħid li kieku kelli nivvota għal min lab l-aħjar sissa f'din l-ewwel leg, jiena kieku nivvota l-Luk kieku. Però jiena naħseb li Christian għandu l-pressure fuq. U nemmen li fil-break għandu bżonn jieħu dak il-ftit minn ta' pawża li għandna biex jinnaf jagħmel xi ħaġa. Jrid jikkalma xi ftit u jipprova jġib il-konċentrazzjoni. Għalkemm ir-riżultat irridu nfakru r-riżultat huwa dak ta' Sliema xejn, Santa Lucia xejn, il-ħin għaddej kważi 74 minuta, ġifieri baqa l-aħħar 16-il minuta virtwali f'din l-ewwel leg bir-riżultat ikun dak ta' Sliema xejn, Santa Lucia xejn. U issa il-gow kick ikun għal Santa Lucia. Maldini hemmhekk ippressat, kważi kważi jiena jazzard hemmhekk jis-sogra tista' tgħid. Li jagħti dak il-ballum meta għandek il-Ronaldo li lest li jipressa kut tieħ dak il-pass. Ġifieri hemmhekk juri wkoll ċertu kapaċità u hawnhekk. Offside jidher li jdonnu qiegħed ixejjer il-bandiera fil-fatt jekk rajt sew ir-raba uffiċjal. Anzi skużawni, l-assistent. Però jkollna ngħidu ċara kif inhi, pass immens tajjeb kien minn naħa tal-lu, però inqabad dak il-ftit metri offside. Ekku issa kif risqin lej 80 minuta l-logħob f'din l-ewwel leg tal-finali tal-kampjonat BOVE Premier League, kampjonat li jintlab fuq il-pjattaforma tal-PlayStation 4 bil-logħba magħżula hija il-FIFA 21. Qegħdin naraw infakkarkom il-
Chris Spiteri għal Santorcija jilab kontra Luke Bartolo ta' Slima Wanderers, jiġifieri qed naraw il-finali bejn Slima Wanderers u Santa Lucia bir-riżultat parzjali ikun dak ta' shame shame hekk kif issa baqa' ftit aktar minn 7 minuti. Ovvjament ikun hemm xi minuta jew tnejn ta' ħin miżjud fit-tmiem tal-partita. Naraw il-Luke hawnhekk jipprova jtella l-attakk però jitwaqqaf hemmhekk minn Maldini, d-difensur ta' Santa Lucia. Passam il-ballun. Jiġu juhu l-ballun hawnhekk Mbappé għal Santa Lucia għal darb'oħra jitlef il-ballun, allura il-ballun jgħaddi f'saq għajn Sliema li jitlef il-ballun minn naħa tiegħu. Hija logħba li se sejra l-emmu law. Ma nistax ngħidlek minn ħajskurja l-gol nistax m'għandix idea. Le fil-fatt il-partita donna qed teħel ftit f'nofs il-ground. Dak jfisser li l-partita hija bilanċjata. Rajna iktar attakki minn naħa tal-Luk li forsi resaqa iktar ripilla staqal kemm qed taraw din l-azzjoni hawnhekk azzjoni li setet waslet ukoll għal gow, però rajna bħala ukoll minn naħa tal-Luk, ġirik u kelli ngħid shots on target żgur li Luk għandu iktar shots on target minn Christian. Le, safe tajb hawnhekk jidher li tintemm fil-fatt din l-ewwel leg. Taw kif tkellimni hemmhekk. Xi ħaġa jrid jagħmel Christian. Fatt għadna kemm rajna. Jgħaddi minn quddiemna issa hawnhekk. Nifsna maqtuħ kwa. Mhux naqisna ma nafx, eċitati ferm għal dan il-konfront, irridu nistennew allura id-design minuta tat-tieni leg ta' dan il-konfront.